Fl-istess xahar li kulħadd jitkellem fuq il-Pink October, jien kont qed niċċekkja jekk il-kanċer hux ħajoħod li ħajti. Hekk qaltilna Ruth Gullajmier, mara li s-sena l-oħra saret taf li għandha kanċer f'sidira u issa li l-kbir għadda u rkuprat mit-terapija qasmet l-esperjenza tagħha ma' One News biex tagħmel kuraġġ lil min jista' jkun għaddej minn xi sitwazzjoni simili. Fil-binja tal-Isptar tal-Onkoloġija Serentni Mamo il-mara qaltilna kif is-sena li għaddiet ħasset boċċa f'sidira u marret mill-ewwel għat-testijiet fejn irriżulta li kellha kanċer. Is-sena l-oħra ma flaħtux Oktober, għax kulħadd jitkellem fuq Pink October u kulħadd libes ir-roża u jiena qiegħda niċċekkja jekk fil-fatt dan il-kanser u se jieħod li ħajti. Wara l-ewwel operazzjoni irriżulta li l-kanċer kien aktar aggressiv u Ruth ġiet bżonn il-kimoterapija. Kien żmien il-miliet u Ruth hija ta' 3 tfal żgħar. Sas-serġri tfal ma jidhirx li kienu jafu li għandi lamp imma mhux iktar minn hekk. Malli bdejt il-kimoterapja mbagħad ovvjament kelli ngħidulhom għax ix-xahar waqa', indunaw li qed nilbes parrokka u fil-fatt ġie mument li urejthom il-verità minn taħt il-parrokka u indunaw li dik hija parrokka u mhux xahri. Matul il-perjodu tal-kimoterapija, Ruth istqar li minkejja l-ansjetà għamlet mezz li xorta tattendi l-attivitajiet ta' tfal u tkun preżenti fil-mument. Sansitra kellha l-preċett u wieħed minn uliedha u anki għażlet parrokka li ma deritx li ma kienx xara. Ja tistqar li minkejja l-limitazzjonijiet li jġibnijaw il-mart, il-ħajja ma' 3 subin tagħha baqgħet għaddejja. Spiċċajna biex sirna vera close jiena u t-tfal flimkien. U kienu jgħodu attenti li jekk nkunu ħaniltaqgħu ma' nies, kienu they used to make it a point li ma ninsiex nilbes il-parrokka. Ruth kienet mura terapija fil-ħodu meta tfal ikunu l-iskola u spjegatilhom li qed tieħu mediċina qawwija għaliex anki l-adulti ikollhom bżonn imorru għand it-tabib. Saret parti mill-ħajja tagħna. Jiġifieri ma naħsibx li kienet esperjenza negattiva għalihom għax xejn, pjuttost saru iktar aware li jeżisti ċertu mart u li anke aħna l-adulti jista' jkollna ċertu mart mhux huma biss. L-għajnuna mis-Samok ma waqfitx mal-operazzjoni jew il-kimoterapija. F'Mejju tal-2021 itwaqqaf il-Cancer Survivorship Team li huwa magħmul minn 2 persuni li jgħinu pazjenti li jkunu lestew it-trattament tal-kanċer. Id-direttur tal-Cancer Care Pathways, Dr. Danica Marmara, spjegat il-ħsieb wara dan it-tim. Għamilna riċerka mal-pazjenti bil-kanċer u rajna li bżonnijiet tagħhom wara trattament ġieli aħna imbagħtu li nilħquhom. Per eżempju, inħossu li ikunu weħedhom, għalunna li ċertu drabi ikollhom bżonnijiet li ma jafux ma' min ħajitkellmu, ibatu minn effetti psikoloġiċi, emozjonali, fiżiċi. U waqt il-konsulta mal-konsulent, ħafna drabi aħna nittrattaw it-trattament u l-pazjent imma mbagħad ċertu affarijiet holistiċi jisna forsi ftit imbagħtu fihom. Il-Cancer Survivorship Team joffri 3 servizzi ewlenin. L-ewwel wieħed huma classes li jikkategorizzaw lil pazjenti skont il-kanċer. Minn dawn gawdew 260 pazjent. It-tieni servizz huwa l-Holistic Needs Assessment Clinic li gawdew minnu aktar minn 1200 pazjent. Filwaqt li t-tielet servizz huma sessjonijiet one-to-one li minnhom gawdew 3700 pazjent. ċertu pazjenti għawċin ma kienux qed nofrulhom da servizz u issa bdejna anke nitilgħu għawdex ħalli aħna il-pazjenti għawċin nistgħu nilħquhom ukoll. Ruth hija waħda mill-pazjenti li gawdew minn dawn is-servizzi. Kien hemm diversi klasses nitgħallem u provajt li nieħu servizzi li jiġu offruti. Kienet xi ħaġa pożittiva u ma bsarx li jiena ma kontx nħares lejn il-building tas-Samok għax kont nibża, imma llum kważi nieħu gost niġi s-Samok. B'ton pożittiv libsa flok tal-lewn roża bil-kelma Survivor fuqu, Ruth appellat dwar l-importanza li min iħoss xi ħaġa jitkellem mill-ewwel. Jeżisti servizz ta' screening għal ċertu età, tajjeb li naqdu mmorru għax inut li toqgħod tibża. Better you face the music milli